eternali li dan is-saċerdot kien ħossu fih. U kienet tajjat u titlob mill-qalba mhux għall-infern le, nofri li nnifsi b'sagrifiċċju għalih sakemm trid int mulej. Imma ġifieri hija Ġesu għaddija mid-dbatijiet kif ġieli għaddiet Santa Faustina dawk li intom meħtla tagħha, illi dan is-saċerdot kien qed jgħaddi minnhom waqt li qed jitlef ruħu. Ħallija tkun tista' tpatti għalih u tinterċedi għalih għall-konverżjoni tiegħu. Saħansitra Ġesu kien anke urija l-isem ta' dan is-saċerdot minnu. Darba minnhom id-direttur spiritwali tagħha kien itikellem il-Kardinal ta' Lisbona u saqsih b'mod partikolari jekk kien hemm saċerdot li kienet jinkwitah. B'mod konfidenzjali, il-Kardinal ta' Lisbona ta' isem ta' saċerdot li kienet jinkwitah ħafna lill-direttur spiritwali ta' Alessandrina da Costa. U l-isem ikun l-istess saċerdot li Ġesu kien semma lill-Alessandrina. Araw naffarijiet tal-eżistijaj kif jinqaqxu, kif jikkonfermhom u kif verament jidħol jaħdmu. Issa biħa din illi xhur wara ħabib ta' dan tal-direttur spiritwali tal-Alessandrina li jismu Father Davis Novas iltaqa' mad-direttur spiritwali tal-Alessandrina u qed jgħidu b'każ Trump illi kellu. Allu kont qed nagħti rtir ġewwa Fatima. U kien hemm raġel libes pulit ħafna illi hekk ġibet l-attenzjoni ta' ħafna mill-parteċipanti f'dawn l-irtir ġewwa Fatima. Fl-aħħar lejl ta' dan l-irtir, dan is-saċerdot, dan ir-raġel imut f'daqqa b'attakk tal-qalb. U qabel ma miet talab illi s-saċerdot imur ikellmu malajr għal jixtaq iqer u jirċievi l-Ewkaristija. Ftit wara dan ir-raġel miet. Dan ir-raġel kien stqar li huwa saċerdot. U da s-saċerdot kien l-istess saċerdot li Ġesu kien semma lill-Alessandrina da Costa biex toffri id-dbatija tagħha għall-konverżjoni tiegħu. Il-mulej permezz ta' dbatija tal-Alessandrina salva dan is-saċerdot milli jintilef għal dejjem fl-infern. L-istess Ġesu jista' jkun qed jitlob lilek sabiex inti tkun omm spiritwali li toffri l-istess sagrifiċċji dbatija tiegħek għas-salvazzjoni tas-saċerdoti li m'għandna qatt noħduha for granted. Nitolbu l-Omla Marija l-Omm spiritwali per eċċellenza ħallija wkoll tuħu ħsieb is-salvazzjoni u l-konverżjoni tas-saċerdoti fi żminijietna. Jekk nagħmlu dan, il-mulej naslim.